قبلهم على اليوم. نسلمولكم سينيوري ونلقاوكم على شوتر. اللوم ħanitkellmu fuq il-Praspar. Praspar li għamilna, Praspar li għamlunna. U li għadhom jagħmlu sal-ġurnata tal-lum. Eżempju, ftit ilu bdiet tiġri fuq mill-portals uffiċjali ta' Malta din iċ-ċajta l-għamel da fl-airport. Araw naqra. Għal-kemm iċ-ċajta ħelwa u nadifa u ma ġara xejn, forsi tkun ħelwa għal-minet jagħmilha mal sħabu, imma il-minet jissapportja tiġi naqgħet janti u kont. Vera, huwa tal-attak nervuż anke miqiegħed warahom, imma insomma, għax ma ngħidulx dwar iċ-ċajta l-għamilna fl-aħħar xogħol. Fl-aħħar xogħol minna ċajta illi da tellejna xi ħadd biex ċajta u aħna ftemna man-nies biex ma jidħolux. Ara kif marra. X'ismek int? Daniel jismu. Għajli. Nista tibqa dan u sanek kisib il-Sandro male. Toċċab ċipa, senjuri! Den. Għalik di. X'jismu sieħbek? Steve. Għaj. Steve il Mela, taqżom il-mikrofon maħalqek. Zommu maħalqek. Għajdna x'ismek? Daniel. Kun jomok? Karwana. Kważi l-istess dissi kollox, ja? Tajjeb, inti ċajtir. Tan-nofs, imma taf tajt ċajta. Kieku kelli ngħidlek hawnhekk tajt ċajta teħel u waqqasek induk ċabċipa. Le, taqra taf? Mela ħa nippruvaw ngħidu ċajta sinjuri għalikom id-dan tajjeb il-ġdid li ħajkun qed jgħidilkom ċajta tajjeb fidejk. Qed lill-mara li messa taċċetta l-problem li għandna. Għanqit li u qalt li naċċettat. Kemm jagħtażina. Imma ċajta jew int? Bitnejjel. Ħa nipprova ngħidha jien ħalli nkun neħħina waħda. Qatt lil mara li messa taċċetta l-problemi li għandha. Għanqitni u qalt li naċċettak. Ja! X'ġara? Naħseb inti bro. ċabtipa l-Daniel Karwana, senjori! Tajdu lu xej, tajjeb? Kwasi għabadni ġviri. Ma jien. Rajta, iċ-ċajta. Issa ma mbagħad dawk in-naqra antipatki li jbellaw lek, taf kif? Tipo għandek xaġa fuq flok. Ġifa! Dwejja, da għadot sejrinek. Uff, zard kojaċi parti. Ma insomma, għalli, ejja, isma, mbagħad hemm dawk li ċajti tista' tagħmel f'uffiċċju. Eżempju, araw di. La qed nagħmlu ċajt, ħanamlu ċajta sempliċi imma vera antipatika. Li ħankunu qed nagħmlu llum il-mouse jekk tiblukkalu dik u twaħlu dak li jkun ma jkunx jista' jaħdem imma ma jindulax għalfejn. Ejja bro, ċajta ħelwa tal-uffiċċju. Bonġu. Il-mouse, għazbis xed jaħdem. Xan. Ha? Xan. Mux xed jaħdem, ma xal. Nafas u kollox laqas. Għaset jaħdem. Xiklikja xejn. Ha? Xiklikja xejn. Għaj nafsu jgħet mux jitċala. Għana jkux minnu. Ha? Tajba għeda suppost. Ma nafx. Uwejja. Da meta faħil, ja. Xani. Ma nafx. Tal-baby bill naħseb. Oh, bravo, Daniel. ċajt hello zaħir. Mitlek naqra kafe, ta' Thank you, ħafna ta' għada. Ja, da xit fajt li ja. Melħ, flok, sokkor, dak il-korra ġallom, sinjuri, għamlu ċajt, ta'